Il-kumpanija RS2 Software se tinvesti €1,000,000 fi twaqqif ta' fera ġdida f'Għawdex. Dan l-investiment mistenni joħloq 50 impjieg ġdid fil-meda ta' 3 snin li ġejjin u mistenni jitlaq għal massimu ta' 100 ħaddiem sas-sena 2020. Dan żvelaħ il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo waqt sessjoni oħra ta' gvern li jisma' viċin tiegħek li saret fil-qala Għawdex. Jimmor f'Malta, tqajt magħhom u mal-kumpanija, kulħadd jaf kemm serja u naħseb din sejra tkun il-padiment importanti. Il-kumpanija RS2 tipprovdi servizz fl-immaniġġjar tas-sistema ta' kards finanzjarji u servizzi oħra fuq livell globali u bħalissa tħaddem 120 f'Malta li 20 minnhom huma Għawċin. Il-Ministru żvela sensiela ta' inizjattivi fosthom Greener and Cleaner Gozo li hija inizjattiva konġunta bejn il-Ministeru għal Għawdex, il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u l-ITC. Dawk il-persuni li m'għandhomx impjieg u dawk li kienu fuq ir-reġistru tal-qatt tal-ITC sal-aħħar tal-2013 jistgħu jibbenefikaw minn żewġ għażliet. Għażla minnhom hi li għal 5 xhur sħaħ jgħinu lill-Ministeru għal Għawdex fit-tindif ta' spazji pubbliċi fejn huma jkunu marbuta li jaħdmu 20 siegħa fil-ġimgħa bi ħlas ta' €75 fil-ġimgħa. It-tieni għażla hi li jaħdmu għal 5 xhur b'total ta' 40 siegħa fil-ġimgħa. Min jidħol f'din l-iskema jingħata €145 fil-ġimgħa. Skema oħra biex tinkoraġġixxi iktar parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u tistimula attività ekonomika f'setturi partikolari. Qegħdin aħna nagħmlu mappa kulturali fejn il-turist illi jiġi minn barra minn Malta jkun jaf il-ħin kollu xar b'xar se jsir fil-Gżira Għawdexija biex hu jkun jaf it-turist illi llum dak l-avveniment għadem ieħor u din importanti illi l-mappa turistika nagħmluha u qegħdin nagħmluha biex inħabbruha fil-Gżira Għawdexija. Il-Ministru ħabbar ukoll li l-iskola Gateway School of English li hija skola akkreditata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni se tnedi programm li se jkun esklusiv għal Għawdex. B'effett immedjat din il-kumpanija se tibda tirreklama lil Għawdex fis-swieq internazzjonali kbar fl-Ewropa kif ukoll fl-Asja. Il-ħsieb huwa li jkunu attirati turisti ta' aktar minn 50 sena u ta' ċertu livell biex jiġu Għawdex u jitalmu l-Ingliż. Il-Ministru għal Għawdex tkellem ukoll dwar l-impenn kontinwu tal-Gvern li kif għamel tul l-aħħar 11-il xahar joħloq sensiela ta' attivitajiet f'Għawdex li bihom ikun attirat it-turiżmu intern. Il-klima hija illi kull wieħed minna għan wieħed biss għandu illi l-Għawdex inġibuh il-qudiem. Li Għawdex jissemma u nġibuh il-qudiem. U nifirħu ma' xulxin u l-ħin kollu b'kuntatt ma' xulxin biex nagħtu l-figuri xulxin u ninformaw il-xulxin. Għaliex aħna nifirħu meta Għawdex jiġi l-qudiem. Huwa qal ukoll li ttieħdu l-passi meħtieġa sabiex jinfetaħ uffiċċju ġdid tal-istatistika f'Għawdex fi żmien li ġej. Il-Ministru sqar li f'Mejju li ġej għandha tinfetaħ dar ġdida għall-anzjani f'Għajn Silem li fiha ser ikollha mhux inqas minn 140 sodda. Preżenti għal din is-sessjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità u d-Diżabilità Franco Merċieqa.